Il-Wayserve f'kollaborazzjoni ma' Caritas Malta se tkun qed toffri lill-impjegati tagħha servizzi ta' counselling u informazzjoni oħra speċjalizzata b'xejn lil ħaddiema tagħha. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia waqt żjara fl-uffiċini tal-Wayserve fejn ġie ffirmat ftehim bejn il-Wayserve u l-Caritas. Fil-fatt ġie spjegat kif mal-Wayserve jaħdmu mat minn ħaddiem li ġejjin minn faxex soċjali differenti. Għalhekk inħasset il-ħtieġa li titwaqqaf sezzjoni ġdida fi ħdan il-kumpanija li se tkun qed toffri appoġġ lil dawk il-ħaddiema li qed jaffaċċjaw sfidi relatati max-xogħol u anke dawk personali. Il-kap eżekuttiv tal-Wayserve Sur Richard Bilocca qal li din il-kollaborazzjoni qed issir bilan li tinħoloq attitudni pożittiva lejn il-ħarsien mentali tal-impjegati kollha tal-Wayserve. Ħadd minna mu tal-ħadid u b'dan l-agreement mal-Caritas din niżguraw li l-ħaddiema tagħna jkollhom is-support neċessarju kemm f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija u anke għal dawk il-ħaddiema li jista' jkunu għaddejjin minn problemi personali illi jirrikjedu ċertu għajnuna speċjalizzata. Id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt qal li din l-għajnuna ħatingħata kemm sezzjonijiet ta' gruppi u anke individwali. Dan il-ftehim jirrigwardja għajnuna li l-Caritas tkun qed toffri lill-impjegati tal-Wayserve dik li hija gruppi u sessjonijiet individwali għal saħħa fiżika u mentali tagħhom. L-intervent ħajjejn persuni għaddejjin minn xi diffikultajiet fil-ħajja personali tagħhom biex ovvjament huma jkunu sostnuti u di tkun win-win. Il-Ministru Aron Farrugia qal is-sena li għaddiet kienet ta' sfida kbira għal kulħadd u għalhekk huwa importanti li nkunu proattivi u nipprovdu appoġġ emozjonali u prattiku lill-impjegati tagħna, dan speċjalment il-ħaddiema tal-Wayserve li jagħtu servizz kruċjali u essenzjali lil pajjiżna. Spjega kif dan kien passaqli. Wara dak il-servizz li jingħata hemm mijiet ta' ħaddiema li jaħdmu hawnhekk il-Wayserve u għalhekk li dawn il-ħaddiema wieħed jirrikonoxxi li għandhom sfidi mhux biss id-dar imma wkoll sfidi fuq il-post tax-xogħol tagħhom, speċjalment f'ambjent bħal da fejn insabu llum. Kien għalhekk allura passaqli mill-management tal-Wayserve li ngħaddu flimkien ma' Caritas biex joffru counselling kif ukoll servizz ta' saħħa u kura mentali biex il-ħaddiema jkunu jistgħu jagħtu l-aqwa performance tagħhom issa u fi żmien li ġej.